Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Ikel ACE, Michelle Muscat, qalet li s-settur tal-catering huwa wieħed vibranti iżda li ma jaqafx jissielet biex isib iktar talent u ħaddiema. Kif għadna llum TCNs huma realtà. Ma nistgħux nagħmlu mingħajrhom. Kull ma qegħdin nitolbu aħna biex fil-żmien li ġej u qegħdin niddiskutu u jidher li ħajkun hemm xi ftit mċaqliq li t-TCNs jiġu regolati kif suppost, ikun hawn kwalità, il-kwalità tat-TCNs tola iktar u l-affarijiet ikunu iktar on a more level playing field ma' industriji oħra fejn jidħlu t-third country nationals. Il-President tal-ACE qalet li fl-aħħar 10 snin 2750 ħaddiem Malti ma baqgħux fl-industrija waqt li s-sena l-oħra kienu ma' 300 student li gradwaw mill-ITS. Minn wara Covid l-hawnhekk il-ħaddiema Maltin naqsu mill-industrija tagħna biss telqu mijiet kbar jiġifieri u marru f'industriji oħrajn u nippruvaw nagħmlu mill-aħjar biex jew nerġgħu nġibuhom lura jew inħajru żgħażagħ ġodda li jidħlu fl-industrija tagħna. Fl-intervent tagħha hija appellat ukoll għal tnaqqis fir-rata tal-VAT għas-settur. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Ian Borg qal li l-industrija tal-istabbilimenti tal-ikel hi fattur ewlieni fis-suċċess fit-turiżmu. Il-Ministru Borg semma wkoll l-isfida tal-ħaddiema f'dan is-settur u qal li l-inizjattiva tal-Skills Pass qed twassal biex tiżdied il-kwalità fis-settur. Dr. Borg semma l-proġetti pilota ta' appoġġ komunitarju mal-Kunsilli Lokali tal-Belt u Swieqi li se jikkolaboraw mas-settur privatu msieħba oħra biex jelbu diversi sfidi f'dawn iż-żewġ żoni b'livell għoli ta' attivitajiet turistiċi. Ix-Shadow Minister għat-Turiżmu Mario De Marco qalli l-ikbar sfida fl-industrija tal-istabbilimenti tal-ikel tibqa' dik tal-ħaddiema u qalli jekk l-industrija tibqa' tiddependi fuq ħaddiema minn pajjiżi terzi se tkun problema għax qalli dawn idumu Malta 3 snin u matulhom ibidlu xogħol imqar darba. Matul il-konferenza annwali tal-ACE l-assoċjazzjoni tat premijiet lil dawk li komplow jistabilixxu lilhom infushom f'dan is-settur.